Joseph Muscat qal li aktar mill-downgrade dak li nkwita lill-Partit Laburista huwa l-andament negattiv li Moody's bħal Standard & Poor's tefat fuq l-ekonomija ta' Malta. Qal li din mhijiex aħbar tajba l-pajjiżna u semma żewġ raġunijiet prinċipali għal dan id-downgrade. L-ewwel, il-kriżi tal-ewro li qed torqod lil kulħadd, inkluż pajjiżna, u Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista f'dan il-każ mhux se jitfaħtija li mhix tal-Gvern fuq il-Gvern. It-tieni żdajja l-mod kif Moody's tikkummenta fuq l-immaniġġjar u kif qed jidher il-futur tal-ekonomija Maltija għal Joseph Muscat. Fost dawn hemm li l-Gvern qed ikun dajjef fil-mod kif qed irażżan id-dejn u Moody's tikkummenta li Malta għandha weak debt metrics. Il-mod ta' kif qed jikber id-dejn u kif qed jiġi mmaniġġjat il-dejn ta' pajjiżna min-naħa tal-Gvern mhuwiex sodisfaċenti, anzi huwa qed nikkwota lilhom dajjef. Dan ifisser li l-ftaħir li smajna l-ġimgħa l-oħra min-naħa tal-Prim Ministru, min-naħa tal-Ministru tal-Finanzi dwar it-tnaqqis fid-dejn kien sempliċiment lob bil-figuri kif insistejna aħna mill-bidu net. Joseph Muscat qal li reazzjoni tal-Gvern għal dan id-downgrade kienet li jibqa' jdaħħal rasu fir-ramel u ma jirrikonoxxix il-problema fid-dejn. Qal l-instabilità politika li teżisti mhijiex tgħin u li l-Prim Ministru għandu żewġ toroq onorabbli jew li jibda jressaq il-voti fil-Parlament u jerbahom b'mod konsistenti jew inkella imur għal elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat qal li l-pajjiż mhux elezzjoni m'għandux bżonn imma l-instabilità li qed toħloq is-sitwazzjoni politika ta' bħalissa. Tħallna għal ġiem oħra fejn fil-Parlament mhux ħanieħdu laqqas vot wieħed u fejn il-Prim Ministru qiegħed sempliċement jipposponi il-voti għal kemm jista' jkun fit-tul possibbli. Dak qed juri sinjali ta' instabilità u bħalissa il-pajjiż biex ikun jista' jimxi l quddiem għandu bżonn min kapaċi u min għandu il-backing biex jieħu id-deċiżjonijiet. Sa dan it-tant f'konferenza l-Ministru Tonio Fenek attakka lil Moody's. Qal li huwa inġust li naqsu l-credit rating ta' Malta u ammetta li dan ir-riżultat jista' jaffettwa l-mod kif l-investituri iħarsu lejn pajjiżna. Tonio Fenek stieden lil Moody's biex jiġu Malta u jaraw bajnihom kif fi kliemu pajjiżna jikseb suċċessi aktar minn pajjiżi oħra u għaldaqstant saħaq li Malta ma jistħoqilix tkun trattata bħal dawn il-pajjiżi. Irrid ngħid min-naħa l-oħra illi pajjiżna għadu miexi l quddiem l-indikazzjonijiet kollha ekonomiċi tagħna u illi s-sena d-dieħla aħna se jkollna is-sena li qegħdin fiha hija s-sena li ħanibqgħu insostnu tkabbir ekonomiku. Tonio Fenek akkuża lil Moody's li naqsu d-downgrade ta' Malta mingħajr ma ta' ebda raġuni.